Il-Partit Nazzjonalista m'għandux fiduċja fil-viċi kap nazzjonalista David Agius li l-ġimgħa filgħaxija ma bagħatx lil Agius għal dibattitu mad-deputat Prim Ministru Chris Fearne. Imma minnaħa tal-Partit Nazzjonalista ma ċċettawx li jipparteċipa David Agius. Iżda Adrian Delia ma kienx komdu li David Agius jattendi għad-dibattitu fuq xarabank għax m'għadux fiduċja fih. U gideb meta skontu David Agius ma kienx mistieden għad-dibattitu. Dr. Delia, illum kienu mistiedna deputati mexxejja għal dan id-dibattitu, għaliex ma battux? Bid-deputat Prim Ministru Chris Fearne innota li David Agius ma marx għad-dibattitu. Jiena qiegħed hawnhekk għax inti stidintni biex nagħmel dibattitu mal-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius. David Agius għax raġuni beża ma ġiex. F'paniku l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia prova joħloq kwistjoni iżda spiċċat ħawat fiha. Il-ħamis meta ndirizza lil partitari nazzjonalisti f'Birkirkara għallhom li se jmur fuq xarabank il-ġimgħa filgħaxija. Jien ħammur, jien ħankun hemm! Iżda l-ġimgħa Adrian Delia lanqasu ma mara l-xarabank sabiex il-ġimgħa filgħaxija l-Kap Nazzjonalista kellu jikkonferma li hu l-Prim Ministru se jiddibattu flimkien nhar l-erba' fuq id-dibattitu mtella mill-Awtorità tax-Xandir fuq ix-Xandir Nazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.